Maltin u għawċin nqawkom għal messaċ ieħor il-lejla. Nirringrazzjaw il-Alla ta' dak li tiġà sar u ħapostu hawnhekk fostna. Għadaw kollha li tissegwuna. Issimgħu il-kelma tal-mulej il-lejla li nemmen li ħadkun ta' inkoraġġiment u sosten u tiblikom u tqawwikom. Itolbu miegħi minn qalbkom. Missi Qadis, tkellem int minn fommi, kellimni int Spiritu Santu, għallimni, opera fija, aħdem fija u għamel minni dak li trid int mulej. Millum il-qoddim niddikjara li għattu għattiktar ma nkun l-istess iktar fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Grazzi mulej tal-kelma ħajja tiegħek. Amen. Morru fi ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 6. Atti tal-Apostli, kapitlu 6. Grazzi mulej Qadis. Grazzi li titkellem inti minn fommi mulej u l-isem Qadis ta' Ġesu jiġi glorifikat. Amen. Ismaw ħanaqrawa malajr, ħanaġġel daqsxejn, Atti 6. Vers 1. F'dawk il-jiem il-lat ta' disċipli kienu qiegħed jiżdied. Kulħadd jgħid warajja, lat id-disċipli ġewwa River of Love, Malta u Għawdex, madwar id-dinja, qed jiżdied. Għatu ċabċipa lil mulej, halleluja! Gloria lilek mulej, amen. U dinja vera, amen, vera. Natu gloria mulej. F'dawn il-jiem għatta d-disċipli kien qed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir, hawnhekk ma tantx hu pjaċir meta tgergru, Ma hawnhekk sar xi tgergir mill-lut Griegi kontra l-lut. Għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb il-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Qed jitkellem xogħol naturali. Għalhekk it-tnax l-apostlu, sejħu l-ġemgħa tad-disċipli u qalulhom, jiġifieri daw sejħu il-ġemgħa isimgħu innotaw waħwa li intom kollha kemm intkom tissejħu disċipli fi Kristu. Mhux membri, disċipli. Mbagħad għada ħanitkellem mbagħad fuq il-familja x'għadha l-missier jum il-missier u nawgura jum il-missier kollha l-missieriet kollha, barkiet ġid u għena f'isem Ġesu Kristu. Għada kunu magħna għal dawk kollha intkom missieriet, għada filgħodu kunu magħna għandna tqarbin u ħajkoll messaġġ għall-missieriet. Alleluja, amen, grazzi. Mela, għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-disċipli u qalulhom mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Aħna River of Love nħalluha fidej Raymond, Su, l-imwejjed, Mario. Amen. U mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom, kulħadd jgħid minn fostkom. Mela irid ikun xi ħadd li kien jew bosta li jkunu preżenti, li tarhom, timmonitorjhom, rajt fihom fedeltà, rajt fihom lealtà, rajt fihom commitment. Jiġifieri jekk inti għax illum ħanetkellem fuq kif inti għandek tikber fil-mulej biex tkun Kristjan b'saħħtek. Amen. U l-messaġġ jismu mimli bl-Ispiritu Santu u bil-fidi. Ħanaġġu għalija dal-waqt. Mela l-aħwa ħudu ħsieb li tażlu minn fostkom 7 irġiel, hawnhekk irġiel biss jissemmew. Ma jfessirx li irġiel biss kienu waslu għax inti fi ktib tar-Romani u Timotju u passaġġi oħrajn jissemmew nisa. Okay? Mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u huma mimlijin bl-Ispirtu, kulħadd jgħid mimlijin bl-Ispirtu. U bil-erf, issa erf ma ġibux mill-eżamijiet u laqqas mill-kodba, l-erf iġibu mill-esperjenza jew mill-Ispirtu Santu. Hemm ukoll jgħidlek l-iskrittura fil-Ktib tal-Proverbi kapitlu 1 vers 7 tgħidlek il-biża tal-mulej huwa il-bidu tal-erf. Mela jekk inti tikber fl-erf, apparti li tkollok daqqa żmien għax inti jekk inti ħadd titlob saqsini fuq tifel ta' 10 snin, jew tifla ta' 10 snin mhux m'intix ħadd tippretendi li ħajkollhom ħafna erf, għax l-erf jiġi mill-esperjenza sewwa. Jaraw ma jiġu wkoll mill-biża u bniedem jimxi mal-mulej kollu l-biża tal-Alla. Anyway, l-Ispirtu Santu. Emma, mela daw kienu mimlijin bl-Ispirtu Santu u bl-erf. Unħallu dil-ħidma fidejhom, isimgħuni this is powerful. Ġifieri anke x-xogħol naturali
Fil-Knisja tal-Apostli, kieku jiena u inti konna nattendu l-Knisja tal-Apostli tal-ewwel 12, int ma kont tagħmel xejn. Laqqas naddaf il-imwejjed jew tirranġa s-siġġijiet ma kont. Jekk ma kontx kont mimli bl-Ispirtu Santu u bl-erf ġej joħram. Aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem ġob lil ġema kollha u għażlu lil Sifnu bniedem mimli bil-fidi. U bl-Ispirtu Santu kulħadd jgħid mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu. Issa xi tfisser il-kelma mimli? Tfisser mimli. Powerful? Kemm powerful? Mimli tfisser li ma jonqsok xejn. Jiġifieri jekk jiena naqbad tazza. Sewwa, hawnhekk għandi tazza. Misħuna, għażel. Di mhix mimlija. Mimlija li kieku kienet tkun sa fuq. Issa, la miex mimlija tfisser mela għandha ftit ilma fiha u l-komplement hija vojt. Mela ħafna Kristjani u probabbli jixbħu din it-tazza. Għaliex mhumiex mimlija bl-Ispirtu Santu u mimlija bil-fidi. Għax jekk int mimli m'hemm l-ebda spazju għal xi ħaġa oħra. Smajta sewdi, jekk int mimli, per esempio jekk tħares lejja jiena raġel mimni. U bħalissa xi ħadd qed jipprova jużu fit-tabija. Go ahead, enjoy yourself. Hallelujah. I'm glad li l-mulej tużani biex inġiblek il-ferħ. Amen. Anyway, ovvjament, mela mimli, ma xi tfisser mimli. Mela meta inti tgħid xi ħaġa mimlija, vażun mimli, tazza mimlija, ġar mimli. Ma meta tkellem fuq persuna mimlija bl-Ispirtu Santu, tfisser dik il-persuna li m'hemm xejn l-ebda erja f'ħajtek li m'għandix l-Ispirtu Santu fiha u m'għandekx il-fidi. Mela kull erja f'ħajtek inti letteralment tkun mimlija bl-Ispirtu Santu. Illum il-bieraħ għandu kun, hawnhekk ġiet fuq u għalli xorta tajba. Imma aħna ninsew ċertu konċetti fis-saltna ismagħha di ħataqbadha. 1. Aħna ngħidu fil-Proverbji kapitlu 3 vers 5 u 6 tgħidlek trust in the Lord with all of your heart. Abda fil-mulej b'qalbek kollha. And in all of your ways acknowledge him. U fil-modijiet kollha tiegħu acknowledge ma nafx kif jgħidu bil-Malti. Arfu, ma bil-kelma arfu tista' tfisser differenti bil-Malti. Trust in the Lord with all of your heart and do not lean on your own understanding. Jiġifieri toqgħodx tafda f'taħseb in all of your ways acknowledge him. F'kull ma tagħmel Araf lilu, ġifiri, kommettija qudiem il-mulej. And he will direct your paths. U jidirġilek il-passi tiegħek, jiggwidak. Issa tajjeb, u hekk għandu jkun. Imma simgħuha, fil-ktib tal-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17, wieħed mill-iktar versi favoriti tiegħi, il-biċċa tgħidlek jiena mhux biss jiena u inti mimlija jekk vera ngħixu dir-revelazzjoni, jiena u inti ħaġa waħda minn Alla. Iġifieri jiena u inti jekk ngħixu r-realtà tal-Bibbja skrittura New Testament ġdid, ir-revelazzjoni u r-realtà tagħna fi Kristu, jekk ngħixu dik ir-realtà m'hemmx l-ebda erja li jiena f'ħajti m'għandix l-Alla xi mimli bl-Ispirtu tal-Alla. Issa jekk inti mimli, jekk inti mimli, vażun mimli, tista' tpoġġi xi ħaġa oħra jekk inti mimli. Jekk inti mimli. Tista' tpoġġi xi ħaġa oħra sinjal li m'intix mimli. Wow! Meta bniedem ikun mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, kun mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, ħajtek tkun totalment differenti. Dawn it-tnej jikkwalifikawk lilek biex inti tagħmel opri tal-Alla. L-Ispirtu Santu u l-fidi. Daw it-tnejn inti, mingħajr daw it-tnejn ma tistax tkun Kristjan. Ma tistax tkun Kristjan. Mingħajr ma tkun mimli bl-Ispirtu Santu u ma tkun mimli bil-fidi. Sewwa. Mela l-bniedem li huwa mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu
X'għamlu daw? Jekk kumbat inti tmur taqra l-komplement tal-Iskrittura, naraw li daw in-nies marru u b'mod radikali estremisti bħal qal l-onorevoli Ministru Byron Camilleri. Daw kienu estremisti għax kienu mimlija bl-Ispirtu Santu. Kienu mimlija bil-fidi. U jekk inti tissejjaħ nisrani u m'intix mimli, mela xinjal li għandek ħafna areas li għad baqalek timlijom bil-Ispirtu Santu u bil-fidi. Amen? Hallelujah. Thank you, Jesus. Bnidem il-nis kollha talla li naqraw fuqhom fuq il-Bibja. Il-nis talla li xi kattolċi sejħulhom għaddisin, u ovvjament m'għandix dubju li huma għaddisin, by the way, għaddis ma ssirx meta tmur Ruma, jew meta tmur il-ġenna, issir għaddis meta nintaqa' ma' Kristu. Allura mela għaddisin, mela why not? Imma anke int għaddis jekk inti tgħix għal Kristu. Bnidem għaddis fisser bnidem bnimim li balla, għax bnidem huwa li jgħix għal Alla. Għaddis, għax int maqtuħ għal Alla. Int l-unika standard li għandek f'ħajtek, l-ewwa Brussell, l-ewwa l-Parlament, l-unika standard li jiena u int għandna lina huwa Alla. Kristu. Dak huwa l-istandard tiegħek. U għalhekk insteman Trump u tidher Trump u tidher estrem. And we are extreme. Extremely blessed, extremely healed, extremely saved. Hallelujah! Kulħadd jgħid jiena estrem. Imbierek b'mod estrem. Mażul b'mod estrem. Hallelujah, infejja b'mod estrem. Maħbub minn Alla l-Missier b'mod estrem. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Grazie mulej. Nilqawkom fix-xirka tal-estremisti. Amen. Grazie mulej. Mela. Ħamorru issa fil-ktib tal-Lut. Skrittura laqqas għandi għalfejn niftaħax ta' fuqha bl-ammen. Però, isim saħwa, meta inti tkun mimli bil-Ispirtu Santu u bil-fidi, inti tgħix ħajja ħaġa waħda malla, spiritu ħaġa waħda malla, identità ħaġa waħda ma' Kristu, dak li Kristu huwa int fl-Ispiritu, dak li Kristu għandu huwa tiegħek fl-Ispiritu. Amen. U kull ħaġa tajba u kull ħaġa ħajja tikber. Kull ħaġa ħajja tikber. River of Love huwa poplu ħaj. U għalhekk qed jikber. U għalhekk ladu huwa nervus. Nista' nifhmu għax kieku kont ladu nkun nervus ukoll. Intom ġilinu tajtu li qatt ma attakkaw il xi ħaġa mejta. Dejjem jattakkaw xi ħaġa ħajja. Amen. Thank you, Lord. Mela, fil-ktib ta' Lut 11 vers 6, skrittura li nħeġġek tkun tafa bl-amment, għaliex din hija l-ħajja tal-vittorja tiegħek, il-ħajja tar-rebħa tiegħek. Amen. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lil Alla. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lil Alla. Ma jistax ikun li wieħed joġob lil Alla mingħajr il-fidi. Mela jiena u inti irridu nkunu mimlija fidi. Morru fi ktib tar-Rumani, kapitlu 8. Issa xi tfisser li jiena nkun mimli bil-fidi? Ħansek mistoqsija u di għajda saqsija lilek innifsi. Int mimli bil-fidi? Isimgħuni aħwa. Nemmen dawk li jittu iva li intom vera iva. Però kwalinko persuna jista' jgħid iva, ma mhux bil-fors huwa iva. Il-persuna li hija mimlija bil-fidi, bil-fors irid ikun mimli bil-kelma
Mhux għax it-tradizzjoni tagħna jew għax hekk tgħid il-Knisja. Issa tindunaw li ħafna nies li jmorru l-Knisja m'għandhomx qatra fidi. Inti tkun taf meta għandek il-fidi, meta jiġi test quddiemek. U wara x'inhi l-ewwel reaction tiegħek. Jekk hux biża' jew fidi. Jekk l-ewwel reaction hija x'biża' toħġ issemmih il-dak dak li huwa taħt saqajja fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Tkun taf jekk intix raġel tal-fidi. Tkun taf jekk intix mara tal-fidi. Jekk intix mara jew raġel mimlijin bl-Ispirtu tal-Alla. Skont kif taġixxi. Mal-darb'oħra tinsewx il-bniedem vera tal-Alla li huwa mimli bil-fidi bil-fors irid ikun mimli bil-kelma tal-Alla. L-Iskrittura tgħid, Pawlu jgħid l-Apostlu, aħna nxandru il-kelma tal-fidi. Mela meta inti tikol il-kelma, Rumani kapitlu 10 vers 8, il-kelma ħad timlik bil-fidi. Timlik bil-fidi. Jekk inti persuna, jiena ovvjament ma terreferi ħadd, imma nista' nifhem li xi wħud jista' jħossu l-kallu tagħhom għadu kif ġej mirfus issa stess. Jekk inti ma tqattax ħin taqra l-kelma, ħajkollok diffikultà tkun mimli bil-fidi. Dak li jitmalek il-fidi il-kelma jitmalek il-fidi tiegħek. Amen naħwa? U l-fidi dejjem tgħid dak li Alla jgħid, kulħadd jgħidha. Il-fidi dejjem tgħid dak li Alla jgħid. Il-Kristjan kan sejjaħ il-ministri kollha tad-dinja, ovvjament mhux tad-dinja, ma ta' Malta. Ministri sew politikanti. U sew ministri tal-Vanġelu, sew jekk mhix politika fil-Parlament, sew naħaw sew oħra. U sew ministri li huma jew kattolċi jew protestanti jew ortodossi jew evanġeliċi jew pentekostali jew karizmatiċi. Jekk il-ministri ma jkunux mimlija bil-kelma tal-Alla, mhumiex ħajmexxu poplu fil-kelma tal-Alla. Mhux ħajimxu skont il-prinċipji tal-Alla. U għabli fost minnhom ikun hemm min jgħidlek jiena nemmen f'Alla, jew nagħmel is-salib, jew inrott is-salib, jew ngħid talba qabel l-ikel, jew jiena nemmen iva f'Alla. Ma jfissirx li inti mimli bl-Ispirtu Santu u mimli bil-fidi. Inti, jekk vera int mimli bl-Ispirtu Santu, kulħadd jefhem u kulħadd jiftakar li l-Ispirtu Santu Alla. Meta tgħid jiena mimli l-Ispirtu Santu, mimli b'Alla ġifieri. Sewwa, mela meta jiena u inti mimlijin b'Alla l-Ispirtu Santu, itfisser li dak li jgħid Alla huwa dak li ngħid jien. Issa nixtieq nindirizza b'mod rispettanti u b'rispett u b'imħabba Aziz Ministru Byron Camilleri. Aziz Owen Bonici, li ta' spiss infatti kon nitlob għalihom għal dawn nies, u issa nitlob iktar għalihom. Imma jekk intom tgħidu li intom insara, intom tridu tkunu fost daw il-ministri li jkunu mimlijin bl-Ispirtu Santu u bil-kelma. Issa, il-bniedem Alla, jekk l-Ispirtu Santu jitkellem minn ġo fih, ħajjgħid biss dak li jgħid Alla. Il-bniedem Alla jekk jgħix bil-fidi, bil-fors ħajtkellem dak li hemm miktub fil-kelma. Jekk int Kristjan fuq pulptu, jekk int Kristjan wara skrivanija, jekk int Kristjan wara kamera, int bħala l-ewwel dmir tiegħek huwa lejn Kristu. Mhux tispiċċa tattakka n-nies tiegħu. U tajjar in-nies tiegħu. Jekk inti ta' Kristu, jekk inti tal-Antikristu, nafx ħad tagħmlu. Imma jekk inti ta' Kristu,
tafx Alla jsejjaħlek? Moħħkom għax ħajda bil-Ingliż di. Every Christian is not called to be politically correct. They are called to be biblically correct. Eżis ministri parlamentari li tgħidu li intom tħobbu l-bambin. Iżmawni. Jekk intkom tridu taraw il-Alla u tridu s-salvaw, miegħi u nies oħra bħali tistgħu tibbulijawna għalkemm qed taħli ħinek għax aħna għandna l-Alla magħna. U qed tattakkawna għax indunajtu li hemm xi ħaġa kbira magħna. Għax intom ma tattakkawx il-ħadd ma seba' bih, tattakkaw b'nies li nsemgħu ħafna bihom. So anyway, ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Però li kieku jekk intom b'xi mod tissejħu nsara, naf li hemm minnkom li intkom atei, agnostiċi u anke hemm xi wħud minnkom li ċaħdu l-Kristu totalment u intom fis-sigriet tad-demonju. 100%. M'għandix dubju. Imma jekk intom b'xi mod tgħidu li intom insara, u anke intom Kristjani u anke intom kollha kemm intkom hawn, jekk inti tgħid li int Kristjan, inti għandek dover sagrosant quddiem Alla. Ma tista' tgħid xejn li jmur kontra Alla. Aħseb ora temnu, tippropagah u taġixxi fuqu. Pulizija li intom tiġi riverovla. Avokati li intom tiġi riverovla. Tobba li tiġi riverovla. Li intom, mhux tiġu parti minn dil-familja. Intom l-ewwel obbligu li taqblu ma dak li jgħid Alla. Biblically correct, not politically correct. Issa fejn il-politika jew kwalinkwa xi ħaġa oħra tmur kontra xejn Kristu, ħajkollok tagħmel għażla. U Alla ħajżommok kontabbli għax jekk ma kontx taf issa taf għax tismaħħa. Morru fit-tieni Kroniki 18. Tieni Kroniċi 18. Din hija waħda mill-iskritturi favoriti tiegħi. Hemm xi elf oħra ma' favoriti tiegħi. Isma'w kemm hija sabiħa di. Mikaja wieġbu. Jiena ħan iddikjara quddiem Malta u Għawdex, quddiem il-Prim Ministru, il-President, il-Ministri kollha ta' Malta u Għawdex pożizzjoni fil-gvern fejn int. Kristjani, Musulmani, atei, daw kollha li huma li nsejħilkom il-proxmu tiegħi bħala li ngħixu fl-istess pajjiż li suppost huwa demokratiku kulħadd bl-istess drittijiet. Ma met ngħajjar il-ħadd daqshekk u mhux qed ninsulta lil ħadd, ġast qed nindirizza lil kulħadd. Isma' xejn il-mulej. Dan huwa profeta tal-Alla, kbir. Profeta tal-Alla kbir dar raġel, Mikeja. Però isa daqs li kieku suppost qed tgħidha int. Is daqs li kieku qed tgħidha int. Daqs kemm hu ħaj il-mulej. Dak li jgħid Alla tiegħi dak biss ngħid. Issa bil-Malti dan ħaġa differenti ngħiduhulu. Bl-Ingliż ngħidlek. Naqraħilkom bil-New King James, naqraħilkom xi tajt. Tieni Kroniki 18:13. As the Lord lives, whatever my God says, that I, Gordon John Manche, will speak. Now, because my God is a good God, He gives you the freedom not to believe it. But you have no right, and you will never succeed to stop it. Għandek kull dritt ma temminix. U tista' tgħidli li Alla tiegħi ma jeżistix u daw kollha ħmerijiet u whatever. Tħabbix rasek. Minix ħanu għalija. Però intom li tgħidu li intom Kristjani, intom River of Law. Inti kapaċi tgħidha fuq di.
Għajt il-taħdek, il-challenge taħdek bil-mħabba. Inkapaċi dejda din fuqak nifsaj. Li sakemm as long as the Lord lives, dak li jgħid Alla biss jien ngħid. Dak biss. Dak biss ngħid jien. U għalhekk tkun bniedem imbagħad ta' fidi, għax imbagħad x'inhi l-opinjoni tal-bniedem tiġi irrelevanti. X'jaħseb il-bniedem f'kwalinkwa settur tal-ħajja isir relevanti. Speċjalment xi jgħid jekk ma jaqbilx ma' kliem Kristu. Amen? Mela il-fidi dejjem taqbel malla. Il-fidi dejjem taqbel ma' xejn Alla. Il-fidi dejjem jaġixxi fuq xejn u jwieqa Alla. Biss. Amen? Morru issa fil-Romani 8. Romans 8, qed titalmu xi ħaġa? Amen? Jiena ma nħuġ għalija meta jitqu bija, anzi tgħidx kemm pjaċir. Vera nħossni grat li hemm xi nies hemm barra li jiena sirt iċ-ċentru ta' ħajjithom. I'm amazed. Kemm jien importanti. I did not ask for it, but thank you anyway. Amen. Grazzi li għamiltni ċentru ta' ħajtek. Dispjaċir wieħed, ma sax insalvak. Xorta tintilef, jekk anke nkun ċentru ta' ħajtek. Però nista' nippuntak lejn dak li jista' jsalvak. Kompli segwi u taqleblux. Amen. Mela, Romani kapitlu 8, vers 14, isimgħu għadi. Issa, l-ewwel rajna li l-bniedem Alla huwa mimli bil-fidi għax huwa mimli bil-kelma. Issa, araw mimlijin bil-ispirtu. Daw kollha li jmexxihom l-ispirtu Alla huma wieħed u li Alla. Ħana qilbuha bil-kontra di. Daw kollha li huma wlied Alla imexxihom l-ispirtu Alla. Ħanpoġġija naqra tonalità differenti. Jekk inti għamilt xi froġa, illum tajjeb biex tieqaf issajjar il-frejjeġ. Daw kollha li jmexxihom l-ispirtu Alla huma wlied Alla. Mhux dawk li jmexxihom id-dinja. Satana, Brussell. It's amazing il-bniedem ta' tieħda xejn poter u jibda jaħseb li huwa Alla. Sakemm taqbdu daqsxejn influenza. Jew naqru ġieħ ta' ras. M'hemm bżonn affarijiet kbar. Sewwa, mela il-bniedem Alla il-bniedem tal-kulħadd jgħid, il-bniedem Alla imexxih l-Ispirtu Alla. Issa għamel eżami tal-kuxjenza. Inti tħalli l-Ispirtu Alla jmexxik. Mela l-bniedem Alla huwa mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu. Mimli m'hemm xejn erja f'ħajtu li huma vojta minn daw iż-żewġ prinċipji. Issa l-bniedem Alla il-bniedem Alla ġifieri suppost kull Kristjan suppost. Sewwa għax f'dan il-għad fuq dan il-għad m'hemmx kategoriji kollha suppost imsejħin biex inkunu mimlijin bil-fidi u kollha mimlijin bil-Ispirtu Alla. Sewwa ħankompli għax intom moħħkom hawn. Ma rċevejtux l-Ispirtu jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża' imma rċevejtu l-Ispirtu Santu li jagħmel minkom ulied adottivi li biħaħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixhed fikom flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Isma' di, moħħkom hawn. Il-bniedem li mhuwiex mimli bil-Ispirtu Santu u bil-fidi
il-biża tmexxih. Taf kemm hawn Malta insara Kristjani jibżaw jitkellmu. Issa jew għax inti għalaqtlu ħalqu l-Ispirtu Santu, jew nkella x'ħarab minnek. Għax il-bniedem li huwa mimli bl-Ispirtu Santu u mimli bil-fidi l-affarijiet jarhom minn fuq. Kif jara Alla l-affarijiet? Il-bniedem li jimxi bil-fidi ma jagħmilux differenza xejn id-demonju. Għax huwa irrelevanti. Meta jiġi majjar insultat, you're irrelevant to me, don't bother me. Qatt ma ħadd mid bil-valenu li ħadd ieħor ħa. Ftakru għadi. Nobody has ever died by poison. The poison that somebody else drank. Dawk li intom qed titfgħu ruxma ta' valenu, mhux lil min qed twadbuh qed jivvalena lilkom. U nitħassarkom għaliex mingħajr Kristu hemm lesti għalikom l-abissi tal-infern għall-eternità. U is probabbli xi ħadd issa jagħmel xi programm għax jiena werwirtom. Jalla tirtwerru. Jalla. Jalla. Issa tibżax. La inti tkun fl-aħħar minuta ta' ħajtek jekk tkun taf li ħatasal, għax mhux kulħadd ikun jaf li ħatasal. Imbagħad hemmhekk il-lagħba tal-cowboy. Għax bosta nies li mietu fuq il-mejda fuq is-sodda tal-mewt mingħajr Kristu jimutu indannati, inwerwra, id-disprati, ħajjithom tiġi quddiem għajnejhom f'ħakka ta' sekonda u jibdew jaraw id-demonji ġejjin għalihom jaħtfuhom biex jaħduhom l-infern. U dakinhar kull wieħed minnkom li tiżżuffjetta balla bi Kristu bil-Vanġelu bir-River of Love bija, dal-kliem Alla ħajbqa' jfakkarulkom għal omrok. U Alla jkollkom il-grazzja tarfu l-ħnina tal-Alla li fl-imħabba tiegħu qed itikom in-nifs u ċ-ċans tisimha. Qabel ma jalaqlek iċ-ċans. Jiena naħfilkom, jiena naħfil kull min weġġani, insultani u għajjarni u ċappasni bil-gideb għax hemm aġenda għax huma intimidati. Imma l-bniedem tal-Alla forsi mhux ovvjament il-biċċa kbira minnkom m'intomx fl-istess pożizzjoni tiegħi għax jiena persuna pubblika. Imma kollha kemm minnkom hemm xi ħaġa li qed tiġi kontra dakom. Tista' tkun marda. Tista' tkun kont. Tista' tkun kwestjoni ta' filma familja. Ixini kif qed tiħħendilja dik is-sitwazzjoni? Bil-biża', mimli bil-fidi, jew mimli bil-Ispiritu Santu u koraġġ. Aħna nifirħu u niftaħru fi Kristu li aħna d-dawl tad-dinja. Id-dawl biss jiddifidla. Amen, aħwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Alla illum qed jgħidlek ibni binti kun mimli bl-Ispiritu Santu. U kull rokna ta' ħajtek imlija bil-fidi. Għaliex il-bniedem l-unika way li tista' toġob il-Alla u tattira l-preżenza tal-Alla hija l-fidi. Isimgħuni aħwa, 2 Timotju kapitlu 1 vers 7 ħafna minnkom tiġa tafuha. Għadna kif rajna Romani 8 vers 14 u 15 fejn tgħidlek aħna rridu nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu u mmexxija bil-Ispiritu Santu biex ma nerġgħux moħħkom hawn Kristjani biex ma nerġgħux nintlew bil-biża'. Mexxejja reliġjużi għandhom mimlija biża'. Pastors hawn mimlija biża'. Djakni mimlija biża'.
u mhux qed niċċajta. Mu ħansemmi lil ħadd għax intom tafu li jiena ma nsemmix meta tinsaba f'ħadda u ma nsemmix ismi. Ftakar taf x'qal Ġesu? Meta jiġi bin il-bniedem? ħajsib fidi fuq din l-art. Nies li ġew taħt ħakma ta' spiritu ta' biża' intimidati minn nies mimlija bid-demonju. Insew li dak li hemm jammar fik huwa ħafna ikbar minn dak li hemm fid-dinja. Insew li l-fidi li aħna għandna fi Kristu Ġesu li benta l-ħaj teleb id-dinja. Insew li Ġesu għalinna araw jiena tajtkom qawwa u awtorità biex tirfsu fuq l-isrib u fuq iskorpjuni u fuq il-qawwa kollha tal-għadu. U xejn ħsara ma jista' jagħmlulkom. Jistgħu jiġu kontra dakom, imma ma jistax jirnexxi dak li jġibu kontra dakom. Amen. Praise and worship team coming. Jekk intom taraw xejt il-tieni Timotju 1:7 sejt isma'. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża'. Imma Alla tagħna spiritu ta' mħabba, qawwa u disċiplina. Amen. Intom indunajtu li l-biża' hija spiritu. Romani 8:14-15. Tieni Timotju 1:7 Pawlu jgħidilhom il-biża' hija spiritu. Tidnejlkom xi ħaġa interessanti. Bħalma l-Ispiritu Santu xitik. Dak li għandu. L-Ispiritu tad-demonju xitik. Dak li għandu. Taf x'għandu d-demonju? Biża'. Issa ismawni, jiena u inti kalamita. Jew għall-Ispiritu Santu u biex aħna nkomplu mitlew bil-fidi. Jew nkella l-Ispiritu tal-biża' u nkunu niġu taħt intimidazzjoni u d-demonju jibda jaqlaq għal-qed. Imma Alla taqajjem poplu madwar id-dinja. Alla taqajjem poplu ġewwa r-River of Love. Alla taqajjem poplu madwar dan il-pajjiż ta' Malta u Għawdex u hemm minnkom li intom ma tiġux hawnhekk tixxirku għalissa, imma dal-waqt ġejjin għax Ispiritu Santu ħajbatkom. Li inti Alla taf li ent Alla sejħlek. Ħankellem il xi ħadd bħalissa li jara dan il-programm, jara dan il-messaġġ. Inti taf li Alla sejjaħlek lilek, tara dal-messaġġ. U inti taf li dawk li inti wieħed u waħda minn dawk li huma imsejħin. Essa lejl mulej. Ejja jela id-dar tal-missier u kun mimli bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bil-fidi. Għax il-mulej wedna dak li stess sopri li għamelu, aħna namlu l-istess u aktar. Ġwanni 14, 12, 13, 14. Dak klim Ġesu. Għal dawk li intom qed tisimgħu dal-messaġġ, intaf li inti msejjaħ. Ejja fid-dar tal-mulej River of Love. Dik il-mara li qed dal-programm inti taf li inti msejjaħ u ilek tixtieq tiġi. Il-mulej tikellmek issa stess lilek iva. Ejja. Iqa fi biża'. Il-Bibja tgħidlek il-biża' għax hija spiritu, għax kwalinkwa demonju Alla ta' għaw awtorità fuq u l-għawa demonju fuq. L-Iskrittura tgħidlek li issa l-Ispiritu tal-biża' m'għadux jaħkmek, m'għadux iktar ħakma fuqek. Is-sinti tgħix b'kuraġġ, b'qawwa, mimli fidi, mimli tama. Dak huwa l-wir tiegħek fil-mulej. Amen. Meta aħna xi ħadd ikun itturmentat. Ftakar, dak ifisser li dak il-persuna ġi taħt influenza tad-demonju. Id-demonji huma mimlijin biża'. Imma jiena u inti, Rumani 5:5, tgħidlek li aħna ġejjin mimlija bl-imħabba tal-Alla. U xtajt fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 li imħabba tal-Alla tkeċċi kull biża'. Ħassek mistoqsija. Int konfidenti li Alla jħobbok? Nista' nsarraħlek rasek fuq l-awtorità
tal-kelma mqazza Alla estrem. B'mod estrem iħobbok. Nixtieq li naf li qed insemmik, imma mhux qed ngħidlek b'daqshekk. Il-Ministru Byron li qal li jien estrem, nixtieqek issir ukoll int estrem. Xorta tanti estrem mod ieħor, imma nixtieqek issir estrem bħali. Fiex, għax jiena maħbub minn Kristu b'mod estrem. Imbierek b'mod estrem. Jiena ma ħalli l-ħadd jintimidani u jimmanipolani u jeddidni. Għax jiena talla, markat balla. M'hemm ħadd li l-ebda bniedem ma jista' joħodli li Alla tani għax kull ma għandi ġej minnu. U nitlob li l-parlamentari kollha jsiru kollha estremi għal Kristu. Għax xorta estremi mod ieħor. Jekk naqbad u mbagħad ngħidilkom fiex intom estremi, segwu l-programm ta' ħabbettek li miss. Ħanejdilkom fiex intom estremi. Sewwa, imma extreme. Ħanejlkom aħwa, fil-verità, Maltin u għawċi li qed tisimgħu dal-messaġġ. Intom jiena u inti aħna Alla tal-estrem, aħna Alla estrem. Li ma Alla tobżoqlu, tajru, tinsulentaħ u jħobbok xorta. Nak mhux estrem tkun. Il-Bibja tgħidlek li wieħed imut għal bniedem ġust, qabel issib xi ħadd, imma li xi ħadd imut għal bniedem korrott, maħmuġ, ħażin u xi ħadd ġust imut għalih. Dak ħadd ma si. Imma kien hemm xi ħadd jismu Ġesu Kristu li benta l-ħajja. Halleluja. U dak mhux qed ngħidha għal ħadd, nista' nibda bija. Jiena kont il-maħmuġ, l-estrem, jien kont il-korrott, jiena kont il-midneb, jien. Imma l-mulejta nigrazzja narafa. Id-differenza li mhux kulħadd tarafa, imma kulħadd dak l-istess sitwazzjoni qiegħed. Imma meta tara fil-Kristu mbagħad Ġesu jnatfek, Ġesu jaħslek u jimlik b'imħabba estrema li laqqas tiflaħa. U jkollu jagħtilek naqra tibda tkollok revelazzjoni ftit fuqha għalkemm jimlik bil-imħabba kollha tiegħu imma jtik ir-revelazzjoni tagħha ftit. Halleluja. Illejla ngħidilkom aħwa, kunu bħalma tgħid l-Iskrittura mimlija bl-Ispiritu Santu. Kunu ħanispiċċa bl-aħħar Skrittura, morru Romani 14. Mela l-bniedem talla huwa mimli bl-Ispiritu Santu. Romani 14, l-aħħar vers, 23, nisimgħu għadi. Nisimgħu għad. Ħanaralkom l-aħħar biċċa ta' Skrittura fuq dik u nispiċċaw b'di, u nitolbu. Min jikol bid-dubju u kondannat, għax mhux miexi skont il-konvinzjoni tal-kuxjenza tal-fidi. Is-sisma għadi dirit namela ċen fuqa. Kull mux mill-konvinzjoni tal-fidi u għad-nub. Mela l-bnidem talla, meta ma nimxiex bil-fidi jien, ma namilx deċiżjonijiet motivati mill-fidi, etnejx u għet inħalli d-nub. Dnub mux bis pornografija, jew adulteru, jew dak dnub ċar. Imma hemm dnub ukoll, ukoll li l-bniedem talla n-nies talla xi kultant jaġixxu bil-biża' minflok bil-fidi u bil-mimlija bil-Spiritu Santu. Għamilx id-deċiżjoni f'ħajtek dal-aħħar int li kont imqanqal u motivat bil-biża'. Ħan nirfes il-kallijiet mhux biex nikkondanna lil ħadd imma biex nitalmu. Kulħadd seta' jieħu l-vaċċin minn rid jieħu minn ma rridx maħux. Kellek dritt. Quddiem Alla u anke quddiem id-dinja fejn jidħlu d-drittijiet tal-uman. Imma kemm hawn min ħadu għax beża? Kemm hawn min ħa vaċċin għax beża? Ma qed nikkondanna lil ħadd. Il-mulej iħobbok xorta. Imma kemm hawn min minflok mexa bil-fidi għax kien immexxi bil-biża' ħadu?
Forsi mhux il-vaċċin, forsi affarijiet oħra. Forsi ħantik eżempju ieħor. Forsi inti tlif ġob minħabba l-biża. U kien ġob tajjeb. U tlift opportunità ta' ġob. Jew inti pereżempju kellek relazzjoni xi ħadd iħobbok u tlaqta dit fajla kienet fajla sew jew raġel sew. Imma x'bżajt għax kellek esperjenza ħażina fil-passat u tlaqta d-relazzjoni kissirta. Għax aġixxejt bil-biża. Il-biża tagħmlek skjaf. Kemm hawn min jgħid li pasta jien ma nsuqx għax nibża. Taf kemm hawn nies Kristjani tgħidu li ma nsuqx għax nibża. Ma nsuqx għax tibża. Ħadd ieħor isuqek, all right? Jiġifieri inti iktar tafda ħajtek f'ħadej ħadd ieħor milli tifda ħadejk f'idejk. Dik il-loġika jiena ma nifhimiex żgur. Li kieku vera tibża mis-sewqan kieku timxija kull imkien. Bisse, jekk tibża mis-sewqan, għax kieku jiena vera kieku nibża mis-sewqan jien vera kieku ma nirkab ma' ħadd. Mhux nirkab ma' xi ħadd imma basta ma nsuqx jien. Qed ngħid, mela jiena ma nafdax li l-nifsi b'ħajti imma b'ħadd ieħor ħajti f'idej ħadd ieħor nafda. I'm sorry, dak mhux raġunament tajjeb żgur. Kemm hawn Kristjani jaġixxu hekk. Issa jekk ma tiġi s-suq għax ma tridx, it's fine. Ma mhux għax tibża. Ftakar kull darba li qed tagħmel passi u deċiżjoni mimlija bil-biża, int qed tikkomoda lil għadu. Bl-Ingliż il-kelma fear, false evidence appearing real. They're not, they simply appear. Taħseb li jekk ma mhux hekk, qed tifhmuha. Timxux bil-biża, imtlew bil-Ispiritu Santu u imtlew bil-fidi billi timtlew bil-kelba. Amen neżi saħwa? Halleluja. Għenitkom dal-messaġġ, għenkom dal-messaġġ. Amen. Millum il-qoddim tamlux deċiżjonijiet ibbażati fuq biża. Jekk trid toġob il-Alla dejjem aġixxi bil-fidi. Issa mhux qed ngħidlek jiena kun iblaħta jew balalu. Pastor jiena nemmen li ħantir, ħammur naqbes minn dingli u nemmen ħantir. Dak mhux fidi, dak stupidaġni. All right? Nispera li qerrejt u sqarrejt id-dubiet kollha tajt. U nispera li sakemm inti u nieżel tibda tgħidlu muleħ filli għax qed nagħmel suwiċidju u tispiċċa l-ġenna. Don't play with your soul. Għazza saħwa, il-biża mhux il-porzjon tiegħek. Jekk intom tafu tal-kelb, jekk il-kelb turiħ li qed tibża iktar jimbaħ. Uri d-demonju li tibża minn xi ħaġa u tara kemm iġibilek iktar. Bis-serja ngħidlek, fuq tiegħek imtela bl-Ispiritu Santu bil-kelma tal-fidi u wara kif tara kif tisparixxi. Għax imbagħad il-fidi tibda tara dak li Alla jara. Umma bil-wifqa. Amen, aħwa? Itolbu miegħi issa stess. Poġġi jdek fuq qalbek. Ejja nkunu umli. U jekk inti x'imkien għaġixxejt bil-biża f'ħajtek. Nibża pastor naqbad tal-linja. Abbad ta' żewġ linji. Jiena nibża noqgħod waħdi. Jiena nibża nagħmelek, jiena nibża nikol dik. Taġixxix bil-biża. Il-biża, infatti fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 10 vers 35 tgħidlek, jekk taġixxi bil-biża, jiena Alla ma nitaxxaqx fik jgħidlek Alla da. Għax jekk inti bil-fidi toġbu lill-Alla, ma bil-kontra x'qed tagħmel? M'intix toġbu. Għalhekk Alla jgħidlek, għamel kuraġġ. Għaliex jiena miegħek. U jekk jiena miegħek, xejn li jiġi kontra tiegħek mhux se jirnexxi. Imma imxi bil-fidi. Imtela bil-kelma tiegħi. Imtela bl-Ispiritu Santu. U dak li hemm quddiemek
jisparixxi. Il-montanja li għadet waqfet qoddimek issir wiet jgħid il-mulej tal-eżerċti. Fissem Ġesu Kristu tal-Nazaret. Halleluja. Amen. Għadu ġabċiba kbira lil-mulej. Kulħadd jitlob mija jissa stess. Issa, jekk xi ħadd minnkom ħadtu għalikom fuq xi ħaġa indem minn nassa stess, għax ma tistax tieħu għalik. Imma l-kwistjoni, il-messaġġ mhux biex tieħu għalik, il-messaġġ huwa biex jimlik, biex jisaħħek, biex inti tkun il-persuna li Alla seħlek biex tkun ħatwettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Ma tistax twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek żgur li le jekk timxi bil-biża' u ma tkunx mimli bil-Ispirtu Santu. Żgur li le. Żgur li le. In-nies kollha li jiena u inti nammiraw, in-nies tal-Alla kollha nies kienu mimlija bil-Ispirtu Santu u mimlija bil-fidi. Amen. Li kieku konna aħna l-Knisja tal-Apostli tal-ewwel 12 kienu jażluk. Kienu jażluk lilek. Irrid il-dak, irrid il-dik, ara dawk mimlim l-Ispirtu Santu bil-fidi. Itolbu mija jessa stess, jekk inti qed fuq YouTube, televiżjoni, Facebook, ejda talba mija minn qalbek. Number one, inti taf li inti titpoġġi l-fidi tiegħek f'Ġesu Kristu. Minna Ġesu Kristu m'għandek l-ebda fidi u m'għandek l-ebda konfidenza, għax Ġesu huwa l-konfidenza dan. Amen. Imma jekk inti issa ta' Ġesu u xi darba inti l-Ġesu poġġejtu bħala s-situ Salvatur ta' ħajtek, dit-talba jalik u għajda lijak, ejda lik innifsek, ejda minn qalbek. Ejdlu missi qadis. Nibda biex fejn jien aġixxejt bil-biża nindem. Għax fil-biża emmint iktar xqal l-għadu mill-li emmint xtajt int. Għalek mulej, nindem minn deċizjoniet li naħad bil-biża. Klim li natkellimt bil-biża. Nindem. Illum niċħat kull forma ta' biża, kull forma ta' intimidazzjoni, niċħad l-spiritu ta' biża. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Mulej, millum il-qudiem imlini f'kull erja ta' ħajti bl-Ispiritu Santu. U imlini mulej bil-fidi, bil-kelma tiegħek. Mulej, inti titaxxaq fija meta nkun mimli bl-Ispiritu tiegħek u bil-kelma tiegħek. Bħalma qal il-profeta Mikaja, hekk ngħid jien ukoll. Sakemm Alla tiegħi huwa ħaj, u dak li baħaj għal dejjem. Jien ngħid biss, joħroġ minn fommi biss dak li nisma' li l-Alla jgħid. Xejn iktar, xejn inqas. Mulej inti wettni li l-fidi tiegħi fi Kristu teleb id-dinja. Illum dak kollu li l-għadu jipprova jaqla kontra tiegħi, jiġib kontra tiegħi, jipprova jintimidani, jpoġġi biża' fuqi. Inkisru u jġibu fi xejn bil-qawwa tad-dem glorjus ta' Ġesu Kristu, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Illum jiena niddikjara, jiena persuna mimlija bil-Ispiritu Santu, mimlija bil-kelma talla, mimlija bl-erf talla u mimli bil-fidi talla. Mula qaddis, millum il-qoddim, jien ħankun dik il-persuna li jinti titaxxaq fija. Għax għandi l-libnek Ġesu bħala s-situ s-Salvadur tiegħi u għax jiena ngħix bil-fidi. Ma nittollerax l-ebda tip ta' biża f'ħajti. La biża mid-lam, la biża mill-loli, la biża minn xi ħaġa kwalinkwa oħra f'isem Ġesu Kristu. Jien ħanaġixxi bil-fidi fuq il-kelma qaddisa eterna tiegħek. Dan huwa il-weda, hija l-weda tiegħi. Din hija d-dikjarazzjoni tal-fidi tiegħi. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret, għal glorja tiegħek missier. Amen, amen u amen. Halleluja! Amen. Jesus. Amen. Għal dawk li intom qed isseguna, nawguralkom Happy Father's Day. Jalla dal-messaġġ kien ta' inkoraġġiment. Please ixxerjaħ. Ixxerjaw dan il-messaġġ, ixxerjaħ. Fuq il-Facebook, fuq YouTube, ixxerjaw mal-ħbib tagħkom fuq Twitter, fuq Instagram, ixxerjaw. Pija ftakar Ġesu jħobbok.
U jekk inti xi ħadd minn dawk in-nies li jiena forsi indirizzajt jew kienu xi minn dawk in-nies li jiena semmejt, jekk inti wieħed minn dawk in-nies li insultajtni, għajjartni, naħfillek u ma ħadx għalija. Imma qgħod attent għal ruħek. Dak business ngħidlek. Se jekk ma tix tisma' affarijiet tiegħek. Affarijiet. Imma il-mulej wassallek il-messaġġ. Il-paċi magħkom, narawkom għada. God bless you. Ciao ciao. Hallelujah. Amen. Hallelujah.